Pajizna ressa sit proposti ant l unjoni Ewropea biex ikun mejjun il-qasam turistiku. Sitt stati membri oħra, Ċipru, il-Greċja, l-Italja, Spanja, l-Portugal u l-Bulgarija, inaqdu Malta favur mekkanizmi mill unjoni Ewropea sabiex jiġi pronat mill-ġdid it-turizmu. Flaqa interministerjali virtuali, il-Ministru tat turizmu Giulia Farrugia Portelli aċċennat biex ikonna pjanijiet li siru bil-galbu biex n'ajmu mġdijt l-industrija li minna jieklu tant familji. Fos daw malta t dwar l-ftuħ mill-ġdid tat turizmu per mesta protokolli ċari fuq t-tjirit, akkomodazzjoni stabilimenti tali kellu xorb fos l-oħrajn. Il-Ministru Farrugia Portelli saħ et fuq l-ħtijġa li jkunu identifikati spazi siguri għal vjaġġar bejn territorju reġjuni l-Palmalta et jamministraw b'mod bħafna ħafna l-imxija tal-koronavirus. Jan sistiet il-Komissjoni Ewropea tajn botjiet li negozji f'kuntest li turizmu issa u għasettur fraġli, izdari tkun u stess li għajem bil ġdijt l-ekonomiji tal-istati membri. Il-Ministru għalit li pajizi bħal Malta fejn il-konnettivita blajru hija importanti ħafna li ġaħna gżira. Il-linji tal-ajru ma vitali u għalek jieħtieġ jiġu mejuna. F'dan is-sens appellat l unjoni Europea biex tu pożizzjoni ċarum medjata fuq direttivi dwar pakketti tal-vjaġġar u kreditu flok ħlas lura fuq titjiriet. Id-drittijiet tal-konsumatur għandhom dejjem ikunu mħarsa għandhom ikunu protettu wkoll operatur tal-vjaġġar saħħet Giulia Farrugia Portelli. fil laqa tal-Ministri tat turiżmu Malta llum prezentat sitt proposti konkreti firmatu kol dikjerazzjoni konġunta ma' sitt pajjiżi oħra li flimkien ressaqna argument b'saħħtu ħafna għaliex gżejjer bħal Malta u kol żoni rurali ingħataw daqqa' taħarta minħabba din l sfida Il-Ministru s-saħqet li Malti gżira mibnija fuq it turizmu u kif dan il-pilastru ekonomiku jġenera bin 25 u 30 tal-prodott domestiku gross Malti. Fissret kif Malta hija meqjusa mill-ġnus bħala wieħed mill-aktar pajjiż li jaffaċċja bl mod possibbli. Din l-isfida li bil-mizuri ekonomiċi l gvern sa issa ġew salvati aktar minn 83.000 impjieg.